Wara li sar magħruf li l-mara tal-Ministru Clayton Bartola ħadet eluf ta' euro għall-konsulenza li qatt ma għamlet, l-apoloġija tiegħu qed tibqa' meqjusa mill-Kabinett Laburista bħala iktar minn biżżejjed. U sa dan it-tant il-flus tal-poplu Malti Wawċi għadhom ma ġewx ritornati. Din id-darba kien immiss lis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajt li tiddefendi l-azzjonijiet ta' Clayton Bartola u Clint Camilleri. Mistoqsija minn dan l-istazzjon jekk jitaqbilx ma' dak li seħ, Buġeja Sajt qalet biss li m'għandha xejn iżjed xi żżid ma' dak li qal il-Prim Ministru, li bażikament taċċetta l-apoloġija ta' Bartola u għażel li jitfa' kollox taħt it-tapit. Dal-flus ta' tefqu f'affarijiet ħafna ħjar le? Bħala gvern aħna qegħdin ninvestu 8 miljun euro fejn jidħlu s-sajjieda u fejn jidħlu drittijiet tal-annimali. Dawk l-eluf li ntefqu għall-konsulenza li qatt ma saret? Għal-bdiew għandna diversi miżuri anke li nkunu qed inħabbru. Għar minn hekk, flok azzjoni, Roberta Bella għażel li attakka b'mod partiġjan lil Partit Nazzjonista. Dan meta l-fatti dwar Amanda Muscat ħarriġhom il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Intant is-Segretarju Parlamentari deret ferm skomda meta affaċċjata bid-domanda jekk hi tkunx lesta tagħmel l-istess bħalma għamel Clayton Bartola. Kieku inti raġel tiegħek ġifieri ddaħħlu f'xi ministeru ta' xi ħabib jew ħabiba tiegħek. Jiena naħseb li rispondejtek u m'għandi xejn xi nżid ma' dak li diġà qedtlek. Ġibi vajewla nixtieq. Jiena rispondejtek. Risposta li tagħta wara konferenza tal-aħbarijiet li suppost saret għas-sajjieda iżda Buġeja Sajt sabet biss qudiema siġġijiet vojta.